Fit-tmiem laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista l-4 wara nofsinhar mal-mezzi tax-xandir il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal biss illi ma kellu xejn xi jgħid ħlief illi matul din il-laqgħa huwa aġġorna lil sħabu dwar kif qed tiżviluppa s-sitwazzjoni fil-Parlament. Madankollu One News huwa informat li fil-verità din il-laqgħa żviluppat f'diskussjoni dwar is-sitwazzjoni politika fil-pajjiż. Kien hemm min argumenta li l-ikbar tħassib għandu jkun dak li s-sitwazzjoni politika preżenti qed tħalli impatt negattiv fuq il-Partit Nazzjonalista. Oħrajn qalu li fl-aħħar ġimgħat u xhur il-Gvern derdajjef meta għamel minn kollox biex jibqa' jtawwal biex ma jittieħdux ċerti deċiżjonijiet fost oħrajn dwar dati għal mozzjonijiet li restqet l-Oppożizzjoni. Deputati oħra qalu li mill-laqgħat li qed ikollhom mal-familji qed joħroġ messaġġ ċar illi ħafna familji mhux iħossu li l-Gvern qed jieħu azzjonijiet deċiżivi dwar il-problemi tagħhom ta' kuljum. F'momenti minnhom id-diskussjoni żviluppat ukoll dwar possibilità ta' elezzjoni ġenerali bikrija. One News huwa informat li żewġ deputati partikolari, Filip Mifsud u Robert Arrigo, ħeġġew lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi biex imur għal elezzjoni ġenerali bikrija. Huwa mifhum li anke membru tal-Kabinett tkellem f'dan is-sens. Għall-laqgħa tal-bieraħ spikkat in-nuqqas ta' tendenza għal darb'oħra tad-deputati Jeffrey Pullicino Orlando, Jesmond Muljet u Franco De Bono.